Wara li ġie sfiduċjat, Adrian Delija qal li jsieqpa kap nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet fis-satejn ta' bil-lejl, Adrian Delija tar-reazzjoni tiegħu wara li ġie sfiduċjat mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Għada nidħol lura għax-xogħol biktar ħeġġa minn qatt qabel bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll bħala kap tal-Oppożizzjoni. B'ton li mhux se jċedi wara 19 il-deputat sfiduċjaw u 11 il-deputat urew appoġġ, Delija bagħat messaġġ ċar lil min irid ineħħih. Iżda it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista għamlu għażla ċara għal darbtejn biex imexxu l-partit biex jien immexxi l-partit għal-leġislatura sħiħa. Wara li Chris Sajt, il-kontestant kontra Delija fit-telli għal-kap fis-sajf ta' 3 snin ilu, preżenta l-mozzjoni ta' sfiduċja li ġiet tissekondata minn Taris Komodini Kakija, Adrian Delija qal li kulħadd irid jerfa' responsabbiltà ta' emilu. Tlabt li dan il-vot ikun vot miftuħ, ħalli kulħadd ikun qed jerfa' r-responsabbiltà tiegħu. Kien hemm deċiżjoni illi l-vot ikun sigriet. Għax kulħadd għandu l-għażliet fid-dinja, kulħadd jerfa' r-responsabbiltajiet tiegħu. Delija qal li xejn ma jista' jneħħih minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Ġejt elett kap tal-Partit Nazzjonalista għal terminu u xejn ħadd ma jista' jneħħini minn dik il-karika. Fi-stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li l-kap tal-partit informa lill-grupp parlamentari li beħsiebu jsejjaħ immedjatament laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv fuq is-suġġett ta' sfiduċja. Intqal li wara dan Chris Sajt insista li xorta waħda jittieħed il-vot li fuq talba tal-istess membri tal-grupp parlamentari ittieħed b'mod sigriet. Il-Partit Nazzjonalista qal li Adrian Delija se jsejjaħ immedjatament laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv fuq l-istess vot, kif iddikjara li se jagħmel anke qabel l-istess vot. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.